Elliot Paul Busuttil ta' 39 sena ammetta minn flokadda ġuri li qatel lil Mario Farrugia f'Ħalqormi delitti li seħħ b'45 daqqa ta' sikkina dan fil-waqt li l-istess Busuttil ammetta attentat taqtil fuq Bulgaru f'Taqali. Quddiem l-imħallef Consuelo Xer Herrera d-difiża tiegħu mmexxija mill-avukat Edward Gatt qalet li l-qorti li l-pjena diskussa mal-avukat ġenerali u li kien hemm ftehim fuqha kienet dik ta' 35 sena ħabs illi skont il-partijiet hija waħda ġusta. Wara s-sottomissjonijiet min-naħa tal-partijiet l-imħallef Xer Herrera qalet li se tagħti s-sentenza fil-5 ta' Marzu li ġej. Għaldaqstant is-sentenza se tingħata fl-istess jum li se tingħata d-deċiżjoni fil-konfront ta' Jeremy Camilleri li ammetta l-akkuża li qatel lil Pelinkaja. Il-każ ta' Mario Farrugia ta' 62 sena kien seħħ f'Marzu tal-2022 bil-vittma jinstab mejjed fil-bagol tal-karozza tiegħu stess f'Ħalqormi xahar wara. Busuttil ammetta wkoll il-każ ta' attentat fuq Emil Vasilev Marinov, Bulgaru ta' 57 sena li kien jinstab f'Taqali mixħut mal-art f'Adira Dem. L-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali spjega li l-pjena maqbula hija ġusta għas-soċjetà, għall-vittmi u għall-imputat. L-ammissjoni kienet fi stadju bikri u l-każ ma marx għal ġuri. Minkejja dan il-qbil l-imħallef Xer Herrera xorta skont il-liġi mhix marbuta li tilqa' talba l-pjena ta' 35 sena ħabs.